Jien diġà tkellimt ma' Walid bit-telefon u anke Albert Marshall, il-Ministru qed jagħtina l-appoġġ ukoll tal-Ministeru biex nippruvaw anke insibu soluzzjoni għal din is-sitwazzjoni u jiena fiduċjuża illi b'xi mod jew ieħor waħda mill-għażliet li se noffru lil Walid se jkun konvint u kuntent biha illi permezz tagħha ikun jista' jibqa' jgħix hawn Malta. Aħna x'iddistingwina bħala Maltin? Pratikament jiddistingwina il-sienna u Walid jagħti ħafna kontribut f'dak ir-rigward għaliex minn barra li jikteb bil-Malti jagħmel traduzzjonijiet ta' xogħlijiet letterarji Maltin għall-Arbi u mbagħad jippubblikhom f'pajjiżi bħalma huwa l-Eġittu, bħalma huwa l-Libanu, eċetera, eċetera. Aħna s'issa ara kemm ilna nospitaw il-Walid hawn Malta huwa stess iddikjara li huwa jħossu Malti iktar milli Palestinjan jew Ġordaniż li huma l-oriġini tiegħu u għaldaqstant naħseb jien hemmhekk għandna naraw kif ħa nikkonvinċu lil Walid fil-laqgħa li se jkollna nhar it-tlieta miegħu biex jibqa' jgħix hawn Malta.